okkażjoni, dan jum speċjali illi ma jintesa qatt. Ċelebrazzjoni f'din l-okkażjoni, ferħan u ħini f'din ġurnata jkun kulħadd. Għalkemm xi drabi tasal mal-tempata sħiħa, malajr titnazza u titfaċċa xemx sabiħa. Hekk jalla dejjem tkun imdawla din il-ħajja, mingħajr wisq tlajja bħal mija illum. Ċelebrazzjoni f'din l-okkażjoni, dan jum speċjali illi ma jintesa qatt. Ċelebrazzjoni f'din l-okkażjoni, ferħan u ħini f'din ġurnata jkun kulħadd. Kemmu sabiħ il-ferħ ta' din il-ħbiberija, għax bekk il-ħajja tkun tassew bislim bimlija. Għal kull problema fl-istinstab is-sol